Ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma kellem lill-assistent parlamentari Stephen Spiteri minkejja dan kiser il-kodiċi ta' etika tal-membri parlamentari. Dan ikkonferma id-deputat Nazzjonalista stess f'intervista ma' One News. Kelmek il-Prim Ministru fuq din il-ħaġa jaqgħu? Għadu le. Xaħat mill-Partit Nazzjonalista kelmek? Għadhom le. Stephen Spiteri ma preżentax dikjarazzjoni tal-assi waħda fl-aħħar 4 snin. Dan kien ikkonfermat mir-riċerka li għamel One News f'dokumenti uffiċjali tal-Parlament. Quddiem dan kollu iżda l-assistent parlamentari Stephen Spiteri qed jibqa' jiġħad il-fatti. Għal 4 snin sħaħa li jena jitrasek. Għaddejt returns ta' xi sena ta' xi snin oħra. Le ma għaddejt għax iċċekjajt. Riċerka tiegħi wkoll mela. Spiteri saħansitra akkuża lil One News li qed jonfoħ din l-istorja iżejjed. Ma nafx għalfejn jiblu jgħidu daqshekk imma. U skont Stephen Spiteri u m'għaddiex id-dikjarazzjoni tal-assi għal 4 snin konsekuttivi mhux għax għandu x'jaħbi iżda x'aljena rasu. Ġaqan xiex ma ddikjarajthomx. Jista' jkun għaljena rasi, u mhux b'intenzjoni ta' xi ħaġa biex ma ngħaddihomx. Mistoqsi jekk jafx li b'dak li għamel huwa kiser il-kodiċi etika, Stephen Spiteri jgħid li biex tikser il-kodiċi etika l-ewwel trid tara x'intenzjoni hemm. Taf li ksirt il-kodiċi etika inti billi ma ddejthomx. Femli, jiena ma miltix b'sens ta' xi ħaġa ħażina, ġifieri. Imma effettivament il-kodiċi ta' etika trid tara x'intenzjoni kien hemm, orajt Ramona. U mistoqsi jekk mhuwiex bissibu jġor il-konsegwenza tal-li kiser il-kodiċi ta' etika, Stephen Spiteri iwieġeb dan il-mod. Ħarħaġġor il-konsegwenzi tal-li ksirt il-kodiċi ta' etika? Jiena lest għal dak li jista' jiġri, ma jiena naħseb li is-sens tagħha trid tara f'kuntest iktar holistiku u mhux f'sens għax karta ma ntlitx. Spiteri sapruħu fil-Parlament wara il-Prim Ministru Laurence Gonzi li huwa l-kuġin tiegħu ċedilu postu fuq it-tieni distrett. Bħala assistent parlamentari, Spiteri tħallas mal-24,000 euro fis-sena, 6,000 euro fis-sena aktar mid-deputati l-oħra.